Ir-riżultati fil-qasam tal-produzzjoni industrijali f'pajjiżna kienu aħjar minn dawk tal-medja Ewropea. Bejn Mejju u Ġunju ta' din is-sena, il-produzzjoni industrijali f'pajjiżna kibret b'0.4%. Dan meta madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm tnaqqis ta' 0.2% u madwar iż-żona euro tnaqqis ta' 0.4%. Din iżda ma kienx l-unika darba fl-aħħar xhur li l-produzzjoni industrijali f'Malta marret aħjar minn dik f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Infatti matul l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena f'5 xhur minnhom Malta rat titjib aqwa mill-medja Ewropea. Il-produzzjoni industrijali f'Ġunju ta' din is-sena rat iżieda ta' 3.3% u dan meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Il-Gvern innota li minkejja dawn ir-riżultati pożittivi, l-Oppożizzjoni tibqa' doq iddiska li l-manifattura sejra ħażin f'pajjiżna. Filwaqt li nnota r-riżultat pożittiv li ħareġ ċar minn din l-istatistika, fi stqarrija il-Gvern qal li se jkun qed jaħdem favur aktar titjib f'dan is-settur tant importanti.